In-nies jużawk u wara jarmuk għax meta ma kellhomx bżonnok huma lilek warbuk. Meta kellhom bżonnok huma lilek fittxuk u meta int kellek bżonnhom huma stess kienu li traduk. Qabel kull tradiment dejjem kien hemm relazzjoni sewwa. L-ar ħaġa mit-tradiment li qatt ma tiġi mill-edewa. Imma mill-aktar nies li kienu viċin tiegħek, l-istess nies li kbew iddaħqu miegħek. Ma fadalx il-ġurrija wis inqas biberija. X'minn dawn in-nies it-tradiment kienet l-inqas mistennija. Ma rridx ibattijilhom imma tentazzjoni qawwija. Għandi bżonn terapija minn din ir-rabja l-mebeda l għandi ġewwa fija. Lej, għandi bżonn naħfer ejn imwellej biex jiena fik nikber ejn imwellej. Weġġawni dawn il-kliem minn l-għolim biex ħajdinix fi slim. Wellej, għandi bżonn naħfer ejn imwellej biex jiena fik nikber ejn imwellej. Weġġawni dawn il-kliem minn l-għolim biex ħajdinix fi slim. Wellej, kif irnexxielek taħfilhom meta bil-pont dowittu bes fuqek fuq wiċċek u bil-frosta sawtuk. Infejjaqthom u ħlisthom u bil-ħdura salbuk. Bla l-mors ħallok intend il-baqgħu slibatluk. Wellej, għandi ħafna wiġġieħ urini triq inti biex ħajt insib il-mistrieħ. Intajli biex naħfilhom imma leħ ma nistax. Imma jekk ma nagħmilx hekk mela nistrieħ ma nistax. Għalhekk kallimni int urini jitriq biex fidejk nirrilaxxaw minn din ir-rabja jien infiq. Il-ġudizzju għamlu win fidejk sar ħallihom waqt li nitlob għalihom u l-imħabba nibqa' norrihom. Ejn inħobb bħalek mod speċjali, ejn naħfer bħalek sopra naturali. Dawn kienu il-kliem li minn qalbi kontat. Tul mullejja li naħfer u l-lum jiena rilaxxat. Lej, għandi bżonn naħfer ejn imwellej biex jiena fik nikber ejn imwellej. Weġġawni dawn il-kliem minn l-għolim biex ħajdinix fi slim. Wellej, għandi bżonn naħfer ejn imwellej biex jiena fik nikber ejn imwellej. Weġġawni dawn il-kliem minn l-għolim biex ħajdinix fi slim. Wellej.